nkellimkom naqra x'inhi daqsxejn. Ma tgħid għamlu żball nerġgħu morru lura Malta. Tada! Tudi rajt issa. Għasandi għafsi t-morrid. Mux ħanibqa ħbib miegħek. Dak ħatiklu waħdek. Ana. Ta' Malta, ta'. Hello nis, welcome back għal video ieħor. Illum hawnhekk King's Day, so is-26 ta' April u public holiday. I mean, teknikament suppost kienet kellha tkun għada ma persi għada l-ħadd ħajċelebraw għallum minn flok. U bażikament King's Day hawnhekk jew bid-Daċ Koningsdag, ċaġek tgħidha. Jiċċelebraw il-birthday, iva mhux qed niċċajta, il-birthday tar-re. U kienu ħafna celebrations għawek fil-ċentru madwar l-Olanda kollha, insomma kunet il-lesti biex immorru jilbsu l-oranġa għawek. Jiena m'għandix oranġa m'għandix ħwejjeġ oranġa u ma tantx xtaqt nixtri ħwejjeġ oranġa għax ma nilbishomx. Imma għandi l-kalzetti bl-oranġ fuqhom u għandi isa dijaw ġiżrana tal-Hawaii li kont xtrajt is-sena l-oħra oranġa u għandi dil-beritta li irbaħt ix-xogħol u good enough. U irbaħda wkoll ma daħibsu Danielax. Welcome back għal video ieħor qed ħankellimkom naqra x'inhi daqsxejn ma nagħmel chat magħkom u tipo catch up with you u ngħidilkom daqsxejn x'qed naħseb dal-aħħar u hekk. U jiena nieħu gost bin-nies man-nies li nsegwi insomma fuq YouTube, nieħu gost noqgħod nisma'hom jitkellmu, jisni qed inkellem ħabiba jew jisni qed nisma' ħabiba tkellimni jekk dak tip meta tibgħat voice messages to catch up with someone. Speċifikament Zoe insomma Zoe Sag, Zoe Almin, isegwiha wkoll tagħmel ħafna hekk u vera nieħu gost ġast nitfaħħa fil-background u noqgħod nismagħha waqt li eżempju tinlesti u tinsajjar. By the way, naf li d-dawl qiegħed dirett fuq illum, so probabbli ħataraw il-mustaċċi u l-blackheads u l-punot kollha ta' wiċċi. So dan ħajkun it-tip ta' video, at least il-bidu tiegħu ma nafx fejn ħajkompli, to be honest. Ħajkun it-tip ta' video li titfgħu fil-background u jew issajru, jew tqogħdu tnattfu, jew tlestu, ma nafx. Jekk idejqukom ħafna ċerti videos mhux ħajkun il-video għalikom imma ewwel dak għandkom illum. X'irrid ngħidilkom? So dan huwa il-weekend ta' wara l-birthday tiegħi ta' wara li ġejt minn Malta. Insomma, kif mort Malta? Ara, ovvjament ħadd gost Malta għaliex rajt lill-familti, rajt l-sħabi li ħafna minnhom insomma ma derux fil-video. Imma to be honest ħassejt naqa' differenti minn minn meta mort fi żmien il-miliet Malta. Issa jew għax malli wasalt it-temp kien ikraħ. U għawek kellna temp vera sabiħ u vera kontet nistenna li nasal u nara temp tal-bliħ. Imma ma kienx hekk, kien l-ewwel 3 ijiem vera kienu koroħ. Temp vera kien gris, kien hemm ħafna trab fl-arja. Kemm ġifieri għax tal-construction u kollox għamlet il-xita tal-ħamrija. U hekk Malta rajta daqsxejn iktar differenti minn meta morna fil-miliet. Speċjalment ukoll f'daqqa waħda jisu bil-Kirkara fejn jgħixu mu missierju fejn konna jgħixin insomma. F'daqqa waħda kien hemm xeba construction ta' blokok ġodda, hemm li smart ukoll bħalissa. So jisni mort minnaw fejn hawnhekk ir-rebbija ħarġet full-on hekk u l-park bħalissa speċjalment kollu siġar. U f'daqqa waħda mort f'ambjent rġajt fejn m'għandix dan. U jisni hekk kif tgħid? Tgħid okay, so Malta għadha l-istess għax ovvjament meta tmur tgħix barra, you detach yourself mill-ambjent li ta' Malta. So ċertu affarijiet li kienu jdejquk bħal dir li kont tisemmi il-construction u nuqqas ta' siġar u hekk, mhux tinsa ta' li m'hemmx imma restek iktar tibda taħseb fit-tajjeb milli fil-ħażin. Ara mbagħad complete opposite meta tkun toqgħod Malta ħlif ħażin ma semmix u dak li bda jifrustrak għax jien niftakarni jekk kont. Side note, bdejt nuża maskara ġdid xtrajtu asnaf meta xejtu. Da Kiko u vera tajjeb. So ħanamilkom naħa oħra. Raw differenza. Ħataraw il-mustaċċi ma insomma vera tajjeb. Jiena big Kiko fan jekk ma realizzajtux mill-makeup tiegħi Kiko. X'kont qed ngħid? U l-bieraħ ukoll fil-għaxija iltqajna ma' żewġ teħbieb insomma propja iktar bib ta' Daniel, imma ovvjament I know them through Daniel.
koppja akbar minna bit-tfal li qegħdin hawnhekk holiday l-Olanda biex qishom iduru cities għax qed jikkunsidraw ukoll jitilqu minn Malta. U kemm huma u kemm ġifieri meta nżilt Malta meta bdejt ngħid in-nies li naħseb at this point iddeċidejna li eventwalment ħanerġgħu ninżlu lura. Kulħadd l-istess kelma tipo x'ħadd tiġi tagħmel, aħjar tibqgħu fejn qegħdin, daqskemm għandkom sabiħ, hawnhekk hawn dwejja, qasaw fejn iddur, kullimkien bini. U wisek. Għaddis ma dal-affarijiet kollha u qed ngħid ma tgħid ħamlu żball nerġgħu mmorru lura Malta, tipo anka ovvjament jien Daniel naħsbu fuq il-fatt li nixtiequ nixtru dar fejn rabbu familja u meta nidħlu marketplace u hekk kont naraw il-prezzijiet ta' djar u l-istat li tipo għadin fihom u qabluhom ma li kieku l-istess prezz nixtruhaw. Ikollok ħafna minn dad-dubi u again jiena mhux qed ngħid hekk biex ngħid kontra Malta għas xejn għax anke l-bieraħ tefgħu post People of Malta kont semmejt fil-vlog ta' Malta li insomma li għandi intervista ma' The People of Malta li by the way vera marret tajb u vera Rodrigo Stephen vera nies alright hekk vera ħadd gost nitkellem magħhom u tefgħuhom insomma. U fl-intervista insomma bdejt ngħid li jiena l-Malta nħobba u l-identità u l-kultura Maltija vera importanti għalija plus il-familja ovvjament li ovvjament jiġbduni lura pajjiżi. U kien hemm min fil-comments ta' Facebook bdew jgħidu di tiġi lura biss għall-familja biex tara li ħadd ma jrid jibqa' hekk ħabba l-kostruzzjoni u kif ġie l-pajjiż insomma u ovvjament dit-tip ta' negattività li naraw ħafna fuq social media li again xi darba jiena wkoll kont ngħid hekk. Ħamel live browser. Insejx kont qed ngħid. Eħew kien hemm ħafna dawk it-tip ta' comments. Kien hemm ovvjament imbagħad comments oħrajn minn nies li bħali Maltin insomma li marru jgħixu barra minn Malta u iħossuhom l-istess li tipo meta telqu saru jħobbu iktar lil Malta u japprezzaw it-tajjeb hekk bażikament l-istess affarijiet li bdejt ngħid jiena. Hemm xi ħadd ukoll li qalli li kont qed nikdeb li bdejt ngħid li nħobb il-Malta. Għax ovvjament ġieli nsemmi affarijiet li jdejquni, ma di ħaġa li dejjem ngħid li ma jfissirx li għax tħossok ċertu mod fuq pajjiżek u tipo tesprimi l-frustrazzjonijiet tiegħek ifisser li ma tħobbx il-pajjiżek. Jiena dal-aħħar speċjalment nħoss daqsxejn guilt li qisu wkoll dik ir-raġuni għala nerġa' ninġibed lejn Malta u lejn pajjiżi li tlaqt minn Malta flok b'ajtem u kont parti mis-soluzzjoni li nippruvaw nerġgħu inġibu l-pajjiż kif nixtiequ aħna mhux għax ġifieri mhux għax hemm ħażin biss imma nifhem jiena insomma għandi l-istess frustrazzjonijiet ta' ħafna like il-kostruzzjoni ovvjament, il-kwalità tal-ħajja in ġenerali u t-traffiku u dal-affarijiet. Issa min jgħidli like it's a lost cause li sa tar twist Malta fottejnija, imma ma nafx minn ma nafx dawn huma struggles kontinwi li aħna għandna hekk u li meta nitkellem jew nisma' videos ta' ħadd ieħor li wkoll jgħix barra Malta jgħid l-istess ħaġa. So ma nafx. So at this point xorta għadna bil-ħsieb li eventwalment immorru Malta x'ma nar jeruħ familti u jgħidu li bis-serjetà biddiltu fehmtkom. Imma ġast ħanaraw ovvjament xorta waħda biżmien kif inħossuna u hekk. Apparti minn hekk, kif qedtilkom, kelli l-birthday li tal-li għadda u dakinhar tal-birthday kelli l-flight propja l hawnhekk għaliex kienet irħisa u xorta speċjalna ġifieri morna niklu jien u Daniel għax ma kienx biżżejjed Malta. Imma morna all you can eat Asian u vera kien tajjeb, imma vera ħadna gost Daniel għamel li surprise żgħira u meta ġejt lura sibt il-bżieża u id-dar insomma daqsxejn mżejna biex jiċċelebra l-birthday tiegħi u vera apprezzajta wkoll. U overall kelli a good birthday. Għandi 25 nista' nemmen. Xorta ma nħossniex xi ħafna tampari insomma x'ħajelqu 25 jgħidu ma dof kemm qed nixxieħu imma jiena xorta nħossni żgħira to be honest. Uja, naħseb okay. Insomma, this is it. To be honest, astafx kelli ngħidilkom iktar, għamilt nota u nsejx kelli ngħidilkom. Imma ta' that's it mainly l-iktar ħanilbes di. Lallu. Daċi fajt, għandi xarna maħmuġ imma mhux ħanoqgħod nagħmlu għax għadha ħammur niġri. So, ħanoħroġ il-ġiżran. Jadda ġo safari. Tara! L-inna jafuna l-koppja li niklu għu naħseb. Ma m'għandix update tal-lum. Uja!
Uff, għadni kif nikol ġiġ toasts. We have to do the Ara rasek. typical. Gidma mela. Le, jardu nikdmuha, hu waħda. Le, mux, jena smudija xwis. Mela, ekku gidma, mbagħad tfaħħa pasta. Jardu namlu Dutch tradition, niklu tampux. Vera, mandi xabtit. Ajwa. Drajt, assa. Kolla, ħada kolla. Le. Jien ma ħaġ żewġ toast. Basta. Tana ċentru, mux ħanħu l-kamera, ma taħġa s-sambat nifilm il-mobile. Narakom hemm. Ija, taħħom ikunu għaw il-free market. Ma naħseb cash busy, mandiġ cash. U fajar ġibt il-cash. Sekka ma s-sax il-ħalla sticky. Dan jillibes il-beretta u koll. Dalla xini mawġa. Xtemp ħarġilna ħi. Ara kemm hawn stand. Vera nofrilhom tikjek nara xi ħaġa. Ġdi bażikament it-tradizzjoni hi li f'King's Day it-tfal, speċjalment iktar it-tfal, imma kulħadd jista' jbieħ l-affarijiet tiegħu li mill-passat. Jbieħu l-affarijiet tagħhom u mill-flus li jagħmlu ma jħallsux taxxa, infatti jgħidulhom free market. Ġifieri free market, so tista' tiġi tbieħ li trid u ma tħallas taxxa fuq li insomma. U vera istra u qed għandek il-cash ma ġibx. Għaraw xtrajt, jħossa kienem tifletta minnom u ħallitni ħallas t-tiki jisu revolut ta' wek. U jħossa kienem naħseb uħta jew xaħt jiġi minna. Għallila kem ħazzom minna, għalfatu t-tiju. Vera cute. Kemm kbir. Qed inġorri l-baby qed inwasal. Ma jkunx vlog tagħna jekk ma niklux. Tajba, dalu daqs fiha. Jem nara lu jibnis għawel. Tajba. Sibta basic. Ħajba, ħa. Ma tidher li bħalħata vera. To the right, issa. Law. Boom. Hello, bonġu propju nofsija, so. Għor nofsija li tajjeb. Zoħma għal fil-mużika. Għadni. Hi. Għadni kif imur nġri u Daniel ġi jakkampanjani. Verek tejda fil-sasem. U jaġizom li kumpanija. Il-manġi ġimatej, tal-men ġimatej, laħar darba li ġrejt fil-duluri. U mort profa namel 15k u għamilta imma wara xi 11k waqaft nimxi ftit u rġajt komplejt. Mallum il-ħadd u l-ġurnata tal-bliħ u l-affarijiet li bdejt ngħid il-bira, tipo li xultant ngħidu dispjaċina marru lura Malta. Illum kienet għadha minn dawk il-ġranet fejn bdejna naraw kull imkien sabiħ u ir-rotta li ħadna wkoll kien hemm kull dar. Sorry ma tantx qed nidher imma m'għandix nuċċali tax-xemx. U rrid bħal-ġiri u bil-beritta. Ma għamilt 7.4 kilometers, not bad, fit 3 kwarti. I mean, kienet easy run, ma sabaċ iżżejjed, imma il-manager ma teżat u l-nġimmutajn ibla. Ma nafx x'inhu l-pjan tal-lum dal-għodu qomt neditja jiena u mort nixtri u Daniel beda jnaddaf, so Sunday rituals. U sa mor naslu u forsi nħorġu. Jew nimxi jew mor saċ-ċentru. Nisa mor saċ-ċentru. Għax-ġurnata bħal di
ġurnata bħal di ma tkunx qed toqgħod ġewwa żgur. Hello, ħerġin issa ilħaqna kellna ħanurikom x'sajjart għandna il-leftovers għal-għada, għandna is-semen, patata u green beans għaliex wara il-video tal-lejla nixtieq nuri lill-viewers tiegħi li mhux dejjem nibbilgħu unhealthy food aħna. ħanurikom malajr x'jien libsa. Mela, outfit of the day featuring il-ħwejjeġ. Għamilt load u laqta xort li kienem, imma din libsa l-tubjera se tġina kbira għandi għek dari. Daqsiex imma xejt istana l-ħra vera kienet għal-qalbi u mux ħambiħa. Tote bag xatuli ommi tal-birthday tatuli issa meta mort Malta. Ġuġa s-soltu u l-lum mux sponsored minn Karizma imma sponsored minn uħti għax libsa ġuliri tal-Karizma biss u daw koll uħti ta' tomli. Nasib daġi li rejtumkom. Imma this is the newest edition. Tatuli uħti għal-birthday u very funny mort għant dentista Malta u għat li ċurket fidi u għat li jikam musabieta k-ċurket dak vintage jinet la muwix. Karizma. Ma t-vera kider jisu għandu vintage look. Ma uħan il-bess il-Birkin stock. We go? Taqna. U l-biss il-tote bag ta' Malta, x'llum tant kemm il-ġurnata sabiħa li qed inħossna jisna qegħdin Malta. Ħalli ħajamel ċali. Araw naqa. Zom. Kemm jiffoka. Hil xtemp. Park in all its glory hi bħallum. Araw is-siġar, għax il-biraħ għettilkom li ġejtlu minn Malta u s-siġar aħbeċ kollha wara. Ek, trasforma l-park minn fil-ġimgħa li ma konċaw. X'ġmiel! X'ġmiel! Saħħa sena wara ħarġu videos ta' King's Day bid-dajes. Bid-dajes jinqelbu hija. ġranet illum. Wow. Hello. Għadaw misti minn laħar klip. Ma konċet nibjana biex nivlogja l-lum, imma ħarġet ġurnata tal-bliħ, illum u l-bira naħseb highest temperature ta' s-sena sissa, kienet 28 degrees, issa nizlet naqfa, 24. U għednin il-park bħalissa, wara l-ġim, morna l-ġim. U ek, tant hemm ġurnata sabiħa l-dan jilet l-ġus wara l-ġim, niġu l-park, nixtru 5 dib u kellna l-karrotti u nqodu niklu l-5 u l-karrotti. L-istat tal-5 palissa ġdin jirġa beda jikol id-dina satwietin. Waħda ta' għal maħad. Tajjeb. Jahrana, Mux jahraq. Kemm inti sensittiv. Aħna meċi mill-ġim dejn jisaqsim mistoqsija għalli għandek memorji. Meta kon żgħirek meta kellek xi 3 li kemm? Għalli mux 3, 4, 5. U għatlu leli, jena naħseb l-iktar memorja kmin li niftakar jena u mux ġifiri rajt il-video sa meta konna żgħar. Meta kelli 7 u il-persona ħansim ma nafx tarax il-video tiegħi ma ġieli nkellma. Meta kelli 7 niftakar fil-year 2, minna year 2 konna, ħabiba tiegħi kienet fi klassi miegħi kemm ħadd meċloq. Għala mux karotti għedni għal. Kienet ġabet il-tijara tal-kartonċin l-iskola, l-karnival niftakar, għal-girls tal-klassi. U kellhom il-glitters fuqhom u ovvjament għax għamluthom ħadet l-iktar waħda il-waħda bl-iktar glitters fuqha. U jiena ta' pastaza li jien li kont insomma x'm'għandix hekk. Għettila jekk ma tinix il-waħda bil-ħafna glitters, mhux ħanibqa' ħbib miegħek. Jiena dik il-memorja li għandi niftakar. Meta kelli 7, ovvjament marret il-teacher, rwajtet miegħi hekk ovvjament, tibki miskina, rajt li sew. Insomma, mbagħad Daniel kellu jgħidli waħda. Metlu
Għetlu t-tini ċans ħadġibu għal-vlog għax dan. Ma Good vera vlog bla content. sens tati. Mela xini. Jien ftakar kienet għadet kif toħroġ dil-logħba Harry Potter tal-PlayStation 1 vera antika kienet. U n-nanna miskina, n-nanna Marie ġabet li dil-logħba hekk għadha ġdida u naħseb kont bil-bajda mdawra u kelli ħafna nervi hekk u ma ħaġ għozbi għadi u sabbatta. Imma le, mux lila ta' l-logħba. Ovvja l-logħba naġek. Le, imma mbagħad turns out li kont nilagħbu vera kienet toġobni dil-logħba. Dik l-istorja. Dik l-istorja. Le, għajdilhom l-oħra ta' PlayStation li għetli. Bla sensu għal, imma. Bazzikament meta tkun żgħar, hemm ċertu drabi fejn tkun antipatku. Madonna, kemm nikraħ. Nbida ħija u ġar. Stat nirrealizza. Ġibniex ta' vera ġibniex hekk. Hello, bonġu. Rġajna intro pjuttost blara u riħat inten. Mandi kif l-estate il-ġirja ta' dal-ħodu, inni ma nagħmel ġirja fil-ħodu żmien u batejte għax minn fil-ħodu ma tantx ikolli enerġija, ma tantx niekol għax inkella jibqa' li fuq l-istonku. So kull ma ħadd literalment 30 grams muesli għaddar l-mazzakra u nofs banana, imma xorta għadrit li fuq l-istonku u peress li l-lum kelli tempo run, so ġirja fejn suppost naġġen naqra l-pass. F'nofsa jek bdejt nħossu, bdejt intom il-banana għawa. Ma marriġ daqsek ħażin, to be honest. Xtaqt li għamet nqax iktar maġra, suppost il-goal pace kien 5:20 per kilometer, pero irnexxin nagħmilha 5:27 għax bdejt imbagħad naqa' għax ħlew. Daħnu rikom għaw l-annimali u l-papri. Xieħlew kemm nħobbu dal-park. Saraw, issa l-pjan tal-lumu. Musammer t-mur nħata naħsar xar, jaġi vera maħmuċ. Sbas ħammur l-market, għax veri li mammur l-market, naħseb inni xi xar. Mammur l-market. L-lum irrit nisajr taljata. U l-lejla ħammur naraw film. Ħammur naraw il-film ġdid ta' Marvel, Thunderbolts. Għada u kol ħammurru barbecue għand koppja ħbib tagħna li għadhom kif xtraw dara u hekk l-Olanda. Vera kontenti għal-jom. U ma kienu jqogħdu Malta, mhumiex Maltin, ma kienu jqogħdu Malta u kien hemm żmien fejn kienu bdew jgħidu li kienu ddejqu Malta u jixtiequ jmorru x'imkien ġdid. U jiena kont qedtilhom iskom tmorru l-Olanda għax kien żmien fejn kont għadni kif ġejja minn Erasmus u kif vera għaġobni għaw. U actually kienu ġew l-Olanda li tagħmel ġew jgħixu l-Olanda qabilna għax jiena u dan jirġa' konna qed nippjanaw li isna nġu l-Olanda u mhux biċċajt kienu f'xi 3 xhur 4 xhur hekk qabdu deċidu li ħajġu l-Olanda u kienu ġew insomma vera ġbithom u vera din għall-album u spiċċaw xtraw dar hawnhekk. So għada għandna l-housewarming tagħhom, so jridu morru iċ-ċentru nixxulhom xi rigalu hekk. Outfit of the day. The top filmiet dak il-video li vera mar tajjeb. Six. Għal titħak. Tal-filmiet dak il-video tal-li bitlaqna minn Malta u kulħadd rani bieħu. Kulħadd rani bieħu insomma dak il-video. Imma da kont xtrajtu minn Vinted ħattu biss għatadimnu. Xi 250 b'ġust il-flok, mbagħad xi 150 shipping charge. U da propja kien xi 25 euro mill-ħanut. Imma ħamorru ċentru issa, għamilt xahri ħsiltu u meta nagħmlu dejjem vera joqgħod hekk kolli naqa' volume u mbagħad l-għada jiġi ċatt. Arraħ. Diċi għalata la mutax bokka. Ġibtek.
Araw il-basic white girl bil-bottle. Bazzikament ikkonvertejt il-Daniel biex jixtri wieħed minn dax ma jixrobx biżejjed ilma. Salna fid-disa ta' vlog. U lastik mort nixtri ieħor għalija biex nieħdu l-office. Għax da jataw biex noqgħod niġrib da kull darba li mmur l-office fir-rota annoying. So xtrajt ieħor għall-office. Tilhom kemm nikkompetu. Dejjem jien nirbaħ. Iġibniex b'dix-xarja. Deja vu mill-ġimgħa l-oħra. Dak ħadd jiklu waħdek. ħamsa, tlita u nofs. Mhux ħomes bajdit tnej. Għallini bil-paċi. Jekk għandkom xi dubju jekk illum mhix ġurnata sabiħa, anzi to be fair fuq mhux mimli. Ma il-parking mimli għara daw fuq. Tlaqna? Qed nuri l-vlog kemm hawn roti. Il-basketta Malta hi għara naqalluzzu. Hello, eżatton kju xeltu. Ma dal-video, sorry, dizorganizzazzjoni galor, ma konġu vlogger tajba, fil-li nifilmja, fil-li niqaf, u s-sibtu qaf nifilmja. Għalx morna ċentru, kienem ġapanis, plus kienem ġurnata sabiħa, so jisna ridna ngawduwa, u ma twara qasna f'ġejnu namlu għaw, ġara. Ma nafx ġejnu namlu għaw, il-sibt. Naf, chores, ma nafx, ma filmjajċ. Morna naraw film, għafela xie morna naraw film. Silt id-dar kolla, jenu. Għamitlek xarek, silt id-dar kolla, għamitlek xarek, sajjarti, jena għamilt it-taljata. U it was a busy Saturday, ma għafela xie morna naraw Thunderbolts, u jiena vera ġobni pa kinti Thunderbolts. ħafna, vera sabiħ, għarrobna ħafna ktar minn Captain America. Insomma, l-biraħ Sunday, morna dak il-barbecue li semmejt u vera ħadna gossu kol, ħadna gossu għattawna ħin maħbib. Imma l-lum Monday u l-lum public holiday għalina waħda mis-seba li għanna dis-sena. U outfit of the day, very simple, ħamar dwar bil-rota, I mean jeans imma komdu. U s-sandi sidrija għax l-lum reġatu li t-taqxej temperatura għaw nizlet temperatura. Dal-ħodu għattajna namlu xie chores għawek taraw, għamilna lek, għawek, għamilna l-lozor u għat neditja video li hopefully għan talaw l-lejla għax il-braħmar neċi li x-neditja għaw tini parti tal-vlog ta' Malta. Il-temp, dizastru, mux xemx, memx xamel imma, l-ekkitulkomx, imma xena rata ġdida kemm jienu kemm Daniel. U ħamar nizaznuwa, eżin ġawżajni, amma ħamlu long bike ride għal restorant li ġa konna morna li għatisu villaġġ żgħir barra dejn boss. Għandna jistur xi nofsija u hopefully mhux fully booked dal-kaffetterija jew ir-ristorant x'inhu. Inkella ħansuqu għal xejn. Jew inkella mbagħad immorru xi ieħor hemmhekk insomma. Insomma, that's the plan tal-ġurnata. Tlaqna. Bir-rota ġdida. Kemm dejjin nies. Għasanna, il-lax kombinazzjoni għaw festa x'illum. Illum Liberation Day, so jiċċelebraw ġurnata, oh my god, għara xaw. Għara xaw. Mux tab xej dirħat fuq. Oh my god. Illum jiċċelebraw il-ħelsin minn Nazis fi żmien il-gwerra. U il-għalwaw kif tgħid. Jisu festival. Nasbaqta kem ħansibu post f'dak il-restaurant. Il-lallu, għawek għaw jisu like market li tibiħu l-affarijiet. Għara, għaw dal l-ħafin. Għaw il-puffer chess. Tiprofalna noċċali zammit. Jole. Jisek Lara Croft. Mux nara. Għara naqas bieċajt nifilmja. Kiku għati t-ġennenaw. La, xi pjaċiru nara ġejna. Cheers! Għasamit li cheers ma dobla vaċenzja. Għawnek għaw. Sparkling ice tea u Malta għatman sibu, meta niġi Malta nikol. Inħosni ma kux naxraqbat nordna, x'dejjem li l-nordna. Naddu għawna għaw, xaw, jew taqsam il-bridge.
Ma naħseb li dejjem hekk. Kemm sabiħ. Minna jekk konna qasam nemmek għandu konna ġejna. Dik id-dar rridu jirdenjir. Aldi stop. Għax realistiku ekku, imma rax sibna. Patata ta' Malta, ta' għaw, temp nishtri għamma. Min baqalna ftit. Ifem, jaff. Malta, oh my god. Cool. Għatma ġratilna ġilra rajta fuq internet ta' fuq Facebook. Ma nafx tkunux kurjużi taraw il-nies xixtru il-groceries, ma di li xtrajna l-lum sawa, morna kem Jambo kem Aldi u jekk għandkom kurjużita kem infaqna, da min Jambo u dan min Aldi, so kważi 50 euro. U da li xtrajna. Imma biex intikom naqra rendi konta x'ħan għamel, dawn sabiex nagħmel chicken, hot honey chicken bil-sweet potato, broccoli u ross u pickled cucumber. Daw, anka l-ħjar, insomma, u it-tada di għanna daw chickpeas u red kidney beans u iż-żebbuċ u tanta zejt biex nagħmel tuna pasta salad, cottage cheese dejjem inħalliha għal snacking, il-kwark ukoll għal snacking, daw għal protein ovvjament, butira speċjalna, da mhux butira eżatt, plant-based butter. Galettini għax ma nix galettini u dal-aħħar vera kienet kolli craving. Lini u galettini matte u għat ma jkolli, so ħanaqbat nishtrijom. Muesli għax speċjalna, frott frizzat għax speċjalna u kol biex namel l-overnight oats. Dan perżut ta' d-deċieċ, te għax English breakfast mandiċ. U da green tea mandiċ għas, so xtrajtom għax green tea nħu xogħol jogħġobni. Eggs, bajt insomma. Hops, ħalib, għanna nħidu dal almond milk u sriracha għax speċjalna. So, to be fair, kienu xie affarijiet li tixtrijom jisek mux kull ġimma bħal da u dak. U l-frott kol servu ktar minn ġimma u anka da. So, nasib għalek ġi ideali. Ma insomma, dik ix-xirja. Anyways, jiena naħseb ħanala dal-vlog hawnhekk għax kien twil wis naħseb rajtu. Naħseb kollox rajtu xi 5 tim jew 4 tim minix ċerta eżatt. Għandi bżonn nibda nivlog jena iktar matul il-ġimgħa biex dal-videos kunu daqsxejn iktar reali in a way għax kull ma niġbed sirt fil-weekend dal-aħħar ma fas il-ġimgħa tant kemm inkunu tibgħu gazdawn għaddejjin li qas ċans naqbad il-kamera u tofna mid-drabi nagħmlu affarijiet boring tipo xogħol, gym, insajru nieklu, nħaslu, mux ħanġukom nħaslu ovvjament. Issa, to be honest, ħan nispiċan għatta il-kompliment tal-ġurnata, irrit namel il-thumbnail tal-video li tila. Xissa taj oħra. Il-timur nadda fi zraben, nerfa daw, insajjar u nħasel insomma. So, ħana il-video għonek. Grazzi ħafna tal-rejtu tal-video, napprezza ħafna u kol, forsi jek tejdu li xtixti u tarawax. Xkultant nħoss li tiba okej, nifilmja ħajjitna hekk biex niddokumenta ħajjitna u għal-memorju x'nafjien, imma napprezza li kieku tgħidu li daqsxejn xi tħobbu taraw biex anke nagħmel kontenut li jogħġob lilkom ukoll at the same time. Imma dak kollox il-ġimgħa tajba, nispera li kellkom weekend sabiħ għax dan ħatarawh fl-aħħar tal-weekend u narakom fil-video li jmiss, tinsewx tħallu like u tagħmlu subscribe. Ciao ciao!